Għaddew kważi 3 xhur mir-riżenja tal-Arċisqof Pawlu Cremona u jidher li l-proċess tal-għażla tal-Arċisqof ġdid issa dieħel fl-aħħar fażijiet tiegħu. Fil-fatt One News huwa infurmat li l-proċess tal-għażla qiegħed quddiem il-Kardinal Mark Ule, il-prefett tal-Kongregazzjoni tal-Isqfijiet. Minkejja li l-proċess se jtawwal sal-Għid il-Kbir, jidher li l-isem tal-Magħżul jista' jitħabbar minn issa sal-ewwel ġimgħtejn ta' frar. Għalkemm f'dan l-istadju xejn ma jkun ċert anki għaliex dan huwa proċess mill-aktar konfidenzjali għal ħafna ħin kien qed jissemma s-Salesjan Fabio Attart. Għal-ġimgħat sħaħ der li Fruma se kellu vantaġġ fuq kandidati oħra illi semmew. Iżda Fruma issa qed jisemma ħafna Monsinjur Joe Spiteri, in-nunzju apostoliku li qed iservi fin-nunzjatura tal-Kosta tal-Avorju. Monsinjur Spiteri kien ġie eletta tal-Arċisqof titulari ta' ser ta' 5 snin ilu u fi frar ta' 5 snin ilu ukoll kien ġie nominat bħala nunzju apostoliku fi Sri Lanka. Pajjiż Asjatiku fejn il-komunità Kattolika hija ta' 6% tal-popolazzjoni. Kien f'Ottubru tal-2013 li Spiteri ġie trasferit bħala nunzju sabiex iservi fin-nunzjatura tal-Kosta tal-Avorju. Monsinjur Spiteri jista' jkun ikkunsidrat ukoll għaliex minkejja l-esperjenza li għandu huwa meqjus ta' età mhux avvanzata. Fil-fatt Spiteri għandu 55 sena u ilu jservi bħala saċerdot għal dawn l-aħħar 25 sena.